F'din il-sensiela ċkejkna dwar il-ktieb tas-Salmi, illum nixtieq illi nittakiljaw flimkien żewġ problemi u l-ewwel waħda hija din. Jekk ta' bilħaq is-Salmi jitkellmu dwar Ġesu Kristu kif rajna l-aħħar darba. U jekk ta' bilħaq Ġesu jitkellem fil-ktieb tas-Salmi. Jiġifieri minn qabel l-inkarnazzjoni tiegħu, minn qabel ma twieled, inqeda b'dawn l-awturi David u l-oħrajn biex jesprimi ruħu mal-Knisja tiegħu. U kif jista' jkun dan minnu meta naraw fis-Salmi l-ammissjoni tad-dnub. Naraw il-David kemm il-darba qed jammetti dnubietu imma wkoll f'partijiet fejn ċertament il-pass qiegħed jitratta dwar Ġesu Kristu. Fis-Salm numru 69 vers 5 jgħid: O Alla, int taf il-bluqa tiegħi u d-dnubieti mhumiex moħbija minnek, qed jgħidlu David. U ftit wara mbagħad jgħid il-ħeġġa għal darek kilitni u t-tajjir ta' dawk li jgħajruk waqa' fuqi. L-Apostlu Pawlu jikkwota din il-frażi t-tajjir ta' dawk li jgħajruk waqa' fuqi fl-Ittra lir-Rumani. U l-Vanġelu ta' Ġwann ukoll jgħidilna li l-ħeġġa għal darek kilitni dik seħħet meta Ġesu naddaf it-Tempju ta' Ġerusalemm. U allura kif jista' jkun li fl-istess Salm l-istess awtur qed jitkellem l-ewwel dwar il-bluqa u l-bluqa tiegħu u d-dnubiet mhumiex moħbija minnek. U fl-istess ħin qiegħed jitkellem dwar il-Messija. Biex napprezzaw din il-problema rridu nifhmu jeħtieġ niftakru illi għalkemm Ġesu Kristu huwa assolutament bla dnub u qatt ma kiser bl-kemm mod il-liġi qaddisa tagħna, Ġesu huwa r-ras rappreżentattiv tagħna. Aħna lkoll midinbin bħal David u lkoll jeħtieġ illi nammettu l-ħtijiet tagħna, però Ġesu huwa tant identifikat magħna, tant huwa fil-qrib magħna. Laħam ta' laħm aħna laħam ta' laħmu u għadam ta' għadmu. U r-ras rappreżentattiv fis-sens li qed jirrappreżentana l-koll, qiegħed jirrappreżenta l-poplu tiegħu kollu quddiem il-Missier illi iva id-dnubiet ta' niesu huma magħduda bħalli kieku huma d-dnubiet tiegħu. Xi ħaġa li hija magħmula ċara pereżempju f'Iżajija 53 vers 5 u 6 fejn jgħidilna li hu, ċoe il-Messija, kellu jkun miġruħ minħabba ħtijietna, misħuq minħabba l-ħażen tagħna. Il-kastig li bih għandna sliem kien fuqu u bil-flaġellazzjoni tiegħu aħna fitna. Bħal naġ aħna lkoll intlifna kulħadd sejr għal triqtu. Iżda l-mulej tafa' fuqu il-ħażen tagħna lkoll. Il-ħażen tagħna kien magħdud bħala l-ħażen tiegħu. Biex imbagħad il-perfezzjoni u l-ġustizzja ta' Kristu tkun magħduda wkoll fil-kont tagħna, dalli aħna narfuh bħala l-iskambju tas-salib. Il-transfer ta' ħtijietna għal fuq ras Kristu sabiex l-eċċellenza u l-perfezzjoni ta' Kristu tkun trasferita fil-kont tagħna illi nafdaw fih. U allura huwa veru illi bħalma qalu koll l-Apostlu Pawlu illi hu li ma araf l-ebda dnub Alla għamlu biex kun dnub għalina biex aħna insiru l-ġustizzja ta' Alla fih. Ġesu identifika ruħu magħna bħala midinbin kien għalhekk difatti illi mar biex jitgħammed minn Ġwanni l-Battista u Ġwanni ra xi ħaġa strabba qallu mestni jien ġejt għandek biex tagħmidni, mhux int ġejt għandi.
Frattan Ġesu għallu ħajkun hekk biex inwettqu kull ġustizzja. Ġesu rrid li jwettaq ir-rieda kollha tal-Alla imqal li jitgħammed b'magħmudija li ma kinitx proprjament għalih, għax kienet magħmudija tandiema għal maħfra tad-dnubiet. Mhux vera. Kienet magħmudija tandiema għal maħfra tad-dnubiet. Frattan Ġesu qatt ma kellu bżonn jindem għax qatt prattikament ma kiser il-liġi tal-Alla. Frattan Ġesu jitgħammed biex jidentifika ruħu ma' niesu. U allura f'ċertu sens Ġesu ħass it-toqol tal-taħtijietna fuq ruħu. Mela kien fl-ort tal-Ġetsemani u beda jitemmem u jiddejjaq u ruħu kienet ivvessata u ħosbina għal-mewt jgħidilhom lill-apostli. Għaliex? Għax kien qed iħoss ġej fuqu it-toqol tal-ħtijiet kollha tan-niesu kollha. Minn kmieni Ġwanni l-Battista xandru bħala il-ħaruf tal-Alla illi jneħħi d-dnub tad-dinja. Ġesu neħħa d-dnub tagħna billi sar ħaġa waħda magħna, mhux midna bħalna, imma identifika ruħu magħna l-midinbin biex jeħlisna mid-dnub. Id-dnub tagħna qisu bħala id-dnub tiegħu u ħal kastik u personalment avolja il-kastik kien dovut lilna. L-Apostlu Pietru fl-ittra tiegħu jgħid li hu nnifsu refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għoda biex aħna mejtin għad-dnubiet ngħixu ħajja ġusta. Bil-ġrieħi tiegħu intom kontu mfejqa. Bad aktar tard jgħid li hu il-ġust bata minflok l-inġusti biex jressaqna lejn Alla. Ġesu nistqarru aħna bħala il-sommu saċerdot tagħna, il-medjatur illi qarribna lejn Alla kif bis-sakrifiċċju jew innifsu. Però niftakru wkoll illi bħala saċerdot bħala l-qasis il-kbir tagħna parti vitali tal-ministeru tiegħu hija wkoll li jistqarr id-dnubiet ta' niesu. Jistqarrhom. Arun mill-antik kellu diversi ċerimonji illi kien imqabbad biex jagħmel, waħda minnhom kienet illi jaqbdu bodbod u Arun ipoġġi jdeh fuq u mbagħad jibagħtuh fid-deżert biex juri li d-dnubiet tal-popli issa huma imkeċċija. Il-poplu huwa meħlus mid-dnub. Levitku 16 vers 21. Arun qiegħed idejh it-tnejn fuq ras il-bodbod ħaj u jistqar fuq il-ħażen kollu ta' wlied Iżrael u l-ħtijiet kollha tagħhom fid-dnubietom kollha billi qiegħdhom fuq ras il-bodbod u jitilqu ma' raġel magħżul għalhekk fid-deżert. Ġesu keċċa ħelisna minn dnubietna billi ħadhom hu nnifsu fuq innifsu. U allura bir-raġun naraw dawn l-ammissjonijiet ta' dnub għax Ġesu biex jeħlisna mid-dnub kellu jsir ħaġa waħda bħalna. F'kollox minn barra dnub, però d-dnub tagħna ħassu biex seta' mbagħad jagħmel riparazzjoni jew tpattija sħiħa għalih darba għal dejjem. Imbagħad hemm ukoll diffikultà oħra, problema oħra li niltaqgħu magħha fil-ktieb tas-Salmi. Darba wieħed mill-aħwa ġie fuq għalli qed naqra s-Salmi u però skandalizzajt ruħi il għaliex David f'Salm 18 bħalli kieku qed jiftaħar kemm huwa tajjeb u kemm huwa bniedem ta' integrità, naraw il-pass flimkien. Il għaliex nibdew naraw waħda minn dawn il-diffikultajiet u kif nistgħu insolvuha jekk ta' bilħaq ninterpretaw is-Salmi infissruhom mill-lenti ta' Kristu, li nitalmu naraw il-Kristu fis-Salmi. Salm 18, vers 20 naqraw hekk. Ħallasni l-mulej skont il-ġustizzja tiegħi, skont is-safa ta' jdejja radli. Għax jien żammejt it-triqat tal-mulej u ma twarrabx mill-ħażen
bil-ħażen minn Alla tiegħi għax l-ordinanzi kollha tiegħu kienu qudiemi u jien ma twarrabtx mill-istatuti tiegħu. Bil-ħtija kont ukoll qudiemu u mill-ħażen tiegħi ħarist li nnifsi u radli għalhekk il-mulej skont il-ġustizzja tiegħi, skont is-safa tiegħi ta' quddiem għajnejh. Ovvjament, nafu li David ma kienx bniedem perfett u safi għaliex l-istorja tiegħu hija rakkuntata fid-dettall fil-kotba ta' Samuel fejn naraw kemm darba li David żelaq u kultant b'mod gravi kien biżżewweġ aktar minn mara waħda, kellu diffikultajiet ma' wliedu, kommetta adulterju. Nistgħu nibqgħu nsemmu dawn il-fallimenti morali ta' David. Frattant hawnhekk qed jgħid illi bl-ħtija kont ukoll qudiemu u mill-ħażen tiegħi ħarist li nnifsi. Kif jista' jkun? Il-soluzzjoni hija li David meta kiteb is-Salmi ma kienx sempliċement qed jitkellem dwar innifsu biss. Ma kien qed jirrakkonta minn qabel l-esperjenzi ta' Kristu. Minn xiex kellu jgħaddi Kristu. Rajna l-aħħar darba ħafna salmi li tkellmu tbassru minn qabel x'kellu jiġri Ġesu matul ħajtu, mbagħad il-passjoni u l-mewt u l-għawmien tiegħu. Hawnhekk David fil-li qed jirrakkonta l-esperjenza tiegħu meta kien persekwitat minn Sawl u kellu jaħrab minn qudiemu. Salm 18 huwa kollu fuq hekk. Hawnhekk qed jgħid li jiena għalhekk il-mulej radli skont il-ġustizzja tiegħi, skont is-safa tiegħi ta' quddiem għajnejh. Għaliex David mhux sempliċement kellem dwar nnifsu, ma kien qiegħed iservi bħala tip ta' Kristu. F'David naraw lill-ibnu, l-iben il-kbir ta' David li huwa Ġesu Kristu. Mattew jibda l-Vanġelu tiegħu billi jgħid il-ktieb tan-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abraham. Il-wedi li Alla għamel ma' David, il-patt sagru li Alla għamel ma' David wettqu finalment f'Ġesu Kristu illi ġej minn nisel ta' David skont il-ġisem. U allura iva, tiftijem illi għalkemm nafu li David ma kienx bniedem perfett, hawnhekk qed jitkellem dwar l-innoċenza tiegħu, dwar kif inhu bl-ħtija quddiem Alla. Huwa veru li dan il-kliem jista' jkun applikat għan-nies ta' Alla li huma magħduda bħala ġusti, magħduda bħala ġusti bil-fidi fi Kristu, u mogħtija qalb ġdida u spiritu ġdid u li jfittxu ġenwinament biex jgħixu fl-ubbidjenza bħalma infatti għamel David. U għalhekk Alla qal li sibt f'David raġel għal qalbi li jagħmel ir-rieda kollha tiegħi. David għalkemm żela però kien jaf x'jiġifieri l-indiema. Kien jaf x'jiġifieri soba u umiljazzjoni quddiem Alla. Li Alla jilqgħu, li Alla fil-fedeltà tiegħu ma kienx se jwarbu. Frattant nafu li kliem bħal dan meta David minn Alla tiegħi. Nafu li finalment fl-aħħar mill-aħħar dan il-kliem jgħod unikament huwa veru unikament għal Ġesu. Ġesu il-ġust bħalma jiddeskrivih l-Apostlu Ġwanni fejn jgħid li uliedi żgħar qed nikbilkom biex ma tidinbux ma jekk xi ħadd jidneb għandna bħala paraklitu jew bħala avukat quddiem il-Missier il-Ġesu Kristu il-ġust. U il-propizjazzjoni għal dnubietna. U s-salmi jitkellmu ħafna dwar kif Ġesu għamel tpattija għad-dnubiet tagħna. Għal darb'oħra naraw kif Alla tkellem minn qabel dwar x'kellu iseħħ f'ibnu l-Għażiż sabiex il-fidi tagħna ma tperbirx, sabiex id-devozzjoni tagħna tkun unikament lejn Ġesu ta' Nażaret, il-ġust li jiddikjarana ġusti quddiem Alla u jagħmilna ġusti quddiem Alla bl-Ispiritu Santu tiegħu u li wkoll jgħallimna
اللي لداربا احنا محفورين بيها għandna nistqarru ħtijietna għax nafu li hu Ġesu hu l-propizzazzjoni għal dnubietna u mhux għal dnubietna biss, imma d-dnubiet tad-dinja kollha.